nixtieq nsellem is-semija kollha ta' Radio Marija. Hekk illum sejrin nirriflettu ftit dan il-mument li għandna flimkien dwar it-tema tal-ira. Hekk naħseb li għal darb'oħra hija tema li ħanidu hekk forsi tolqot il-kull wieħed waħda minna lix minna qatt ma ħax xi sentiment ta' ira fil-qalb tiegħu għal xi persuna jew oħra. Hija anka wieħed li kif tallimna l-Knisja Kattolika fit-tagħlim tradizzjonali tagħha u wieħed mis-seba' dnubiet ta' Rjus il-Mejta u anka ħaġa li San Pawl fl-ittra tiegħu il-Galatin kapitlu 5 jirriferi għaliha bħala wieħed mill-imejjel tal-ġisem, ġifieri tendenza tal-bniedem li għadha mhijiex maħkuma mill-grazzi tal-Ispirtu Santu fil-qalb tiegħu. Ekku nixtieq illi dan li se nitkellmu dwar u eżistijej ma nixtieqx illi ikun suġġett biex niġġudikaw lil ħadd ieħor, li tgħid dik tgħidha lija dak jara lija mela dik għandha dak għandu dik il-ħaġa din il-ħaġa. Le, però nixtieq ikun pjuttost mument ta' fejqan. Mument fejn se nħallu din il-kelma tlaqana ma' Ġesu illi huwa hu dejjem li għallimna u li jurina l-verità, però il-kelma tiegħu għandha qawwa partikolari għax il-kelma tal-mulej għandha l-qawwa li tfejjaqna. U daqsan dak li anke se nitkellmu dwaru. Hekk nixtieq minn issa nitlob il-Ġesu ħalli jagħtina l-Ispirtu tiegħu ħalli ifejjaqna, ifejjaq l-qlub ta' dawk kollha ma' speċjali li forsi tilfu il-kontroll fuq infushom u waqgħu f'dan id-dnub tal-ira fil-ħajja tagħhom u tibatu huma u tiġġielu il-min ibati. Għaliex ibati min jgħir, però ibati wkoll minnu vittma ta' ira fil-ħajja tiegħu. Ek l-ewwel riflessjoni żgħira li xtaqt nagħmel fuq dan is-suġġett tagħna llum hija bil-Malti ma tantx toħroġ daqshekk ċara, però bl-Ingliż hemm differenza bejn envy u jealousy, bejn l-invidja u l-ira biex ngħidu hekk. Hekk l-invidja hija meta hekk persuna tkun tixtieq dak affarijiet li għandu ħadd ieħor biex ngħidlek. L-ira hija li ma' din l-invidja ma' din l-envy ħanejtek kun akkumpanjata wkoll b'ċertu feeling, resentment ek negattiv ħanejdlu hekk għal dak li persuna oħra għandha jew għal dak għal li persuna akkwistat. U għal daqstant allura hekk il-persuna meta tgħaddi minn din l-emozzjoni interna u ma tafx kif tikkontrolla, ma tafx għandha tagħmel biha, allura hemmhekk ħafna drabi bdew il-problemi fejn tidħol imbagħad allura vera hekk l-ira li twassalna anke dnub. Ek ħaġa li xtaqt nagħmilha ċara mill-ewwel hija din li inti tħoss sejra fil-qalb tiegħek fiha nfisha mhijiex dnub. Tajjeb ġifieri aħna id-dnub huwa azzjoni li toħroġ mir-rieda, mill-lemil. Mela l-emozzjonijiet tagħna b'mod ġenerali qed ngħid mhux biss l-emozzjoni tal-ira. L-emozzjonijiet tagħna fihom infushom mhumiex dnub. Tajjeb ġi pereżempju kien iħoss rabja l ħadd ieħor, daqshekk mhix qed nidneb. Id-dnub huwa x'nagħmel biha. Jekk jiena naġixxi fuq ir-rabja u nġibruh b'mod ħażin, allura hemmhekk inkun qed nidneb. L-istess ħaġa fejn tidħol l-ira. Lek jiena nħoss sejra għal xi ħadd ieħor fiha nfisha mhix dnub. Però kien naġixxi fuq din l-ira u nagħmel emejjel li jmorru kontra l-imħabba, kontra l-karità tal-proxmu, allura ċertament li hemmhekk jiena qiegħed nidneb. Fejn tidħol lejra sistijaj irridu naraw daqsxejn però ftit neħtlu daqsxejn fil-qalb tagħna u naraw x'inhuma l-kawżi veri għall-lejra fil-ħajja tagħna. U ninsistidina għaliex hemm bżonn jekk irridu nimxu l qudiem fil-ħajja tagħna kemm bħala bnedmin, però kif ukoll fil-ħajja spiritwali tagħna, irridu naraw daqsxejn ftit il-kawża għaliex persuna tgħir illi jiena nixtieq nirrifletti fuq 4 kawżi partikolari illi jistgħu jikxfu il għaliex ikun hemm lejra fil-ħajja tagħna u dawn l-4 kawżi huma dawna. Jista' jkun hemm nuqqas ta' sigurtà personali se nitkellmu ftit fuqhom, tista' tkun kawżata mill-biża', tista' tkawżata minn ċertu fil-ħajja tagħna u tista' tkun ikkawżata wkoll mix-xenqa għal ħwejjeġ jew persuni jew affarijiet tal-oħrajn. Ħana naraw daqsxejn l-ewwel waħda, in-nuqqas ta' sigurtà personali fil-ħajja tagħna. Hekk xi kultant jista' jiġrilna eżistijej illi aħna faċilment nibdew inħarsu lejn ħadd ieħor. Però meta nibdew inħarsu lejn ħadd ieħor nibdew inqabblu lilna nfusna ma' ħadd ieħor b'tali mod li nitilfu ċertament dik iċ-ċerta fiduċja anke fina nfusna. U nibdew li nħarsu lejna il-mod kif ħadd ieħor ħares lejna. Lura l-opinjoni ta' ħadd ieħor tibda tibni l-image tiegħi. Allura jiena dejjem se nkun immexxi
skont minn dak li ħaddieħor jaħseb fuqi ħalli jiena nkun aċċettat dejjem aktar minn ħaddieħor. Dina faċilment ixir pereżempju fl-età ta' sosija ġewwa grupp. Meta persuna biex tkun aċċettata minn grupp tipprova dejjem tintoġob, però fil-verità ma tkunx fil-verità magħha nfusa b'tali mod li inti ma jibqalikx aktar ċerta sigurtà interna għaliex il-ħajja tiegħek tkun ibbażata dejjem fuq dak illi qed jiġri barra minnek. Issa importanti eżisti li meta jekk aħna neħtlu f'din it-tip ta' reazzjoni jew din it-tip ta' relazzjoni ma' nfusna jew persuni oħrajn li ma nissigurtà fina nfusna, allura se jiġrilna li persuni oħrajn l-affarijiet li ħaddieħor għandu nibdew narawhom daqshekk importanti biex jiena nkun aċċettat, ċaħseb ħaddieħor fuqi, nibdew daqshekk importanti. U jekk ma nasalx għal dak li ħaddieħor, allura hemmhekk ħanibda tiġini dil-lejra għal persuni oħrajn illi fil-fatt ikunu waslu. Il-kelma tal-SSTA fuq din il-nuqqas ta' sigurtà hekk tkellimna ħafna. Diversi siltiet mill-iskrittura li se naqsamhom magħkom jistgħu jkunu tajnuna lina. Sabiex aħna noħorġu minn din is-sigurtà, minn nuqqas ta' sigurtà fir-realtà, hemm bżonn illi nduru lejn il-mulej u lejn l-imħabba tiegħu illi taċċettana kif aħna. Il-mulej jaċċettana kif aħna mhux kif ixtieqna nkunu SSTA. Aħna fil-drabi naċċettaw xulxin mhux kif aħna ma kif nixtiequ l ħadd ikun. Ġesu jaċċettak kif int biex imbagħad issir kif jixtieqek. U din hija l-libertà SSTA. Il-libertà mela l-ewwel pass u li inti tibda taċċetta li mabba tal-mulej lejk kif int. Taf kemm iżommok f'postok. U verament tgħinek milli ma toqgħodx tgħid għal ħaddieħor, ma toqgħodx tixxenna għal affarijiet ta' ħaddieħor. Għax inti tkun kuntent dak li huwa int quddiem Alla. Per eżempju hekk Salm 13 vrus 5 u 6 hekk jgħidulna ma jiena nafda fl-imħabba tiegħek bla tarf. Il-qalb tiegħi tifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Jiena nanni lil mulej għaxu kien tajjeb miegħi. Ara meta tibda s-salmista qed jara f'din it-tjubija tal-Alla miegħu, hekk b'ċerta libertà issa jista' jifraħ, jista' jfaħru min jgħid mhux ferħan ma jfaħħarx l-Alla. Per eżempju Salm 48 vers 9 jgħidilna fit-tempju tiegħek mulej jiena naħseb fl-imħabba tiegħek bla tarf, l-imħabba tiegħek li ma tintem qatt. Ġifieri meta aħna nżommu l-imħabba tal-mulej fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna, allura nkunu ħafna liberi minn affarijiet oħrajn. Per eżempju jiena naf Salm 27 vers 10 jgħidilna anka jekk missieri u ommi jinsuni il-mulej lili dejjem jibqa' jilqani. Araw dawn il-vrus SSTA kemm jagħtuna din il-qawwa li aħna nistgħu tassew nafdaw fil-mulej u nżommu l-imħabba tiegħu fil-qalb tagħna, li taċċettana, din importanti SSTA. Meta jien ma naċċettax li nnifsi u ma naċċettax l-imħabba tal-għalija, jiena se nibda nfittex kif jaċċettani ħaddieħor. Allura jekk jien mhux ħankun kif ħaddieħor jixtieqni, jiena ħnispiċċa ngħir għad-doni ta' ħaddieħor, għas-sitwazzjoni ta' ħaddieħor, sempliċement biex inkun aċċettat minn persuni oħra. Din tista' tiġri fejn ngħidu aħna xi ħadd milli ma jaċċettax pereżempju l-istat soċjali tiegħu u jgħira l-minu b'sinjur iktar minnu, bħalli jkun jista' jkollu ċertu standard fis-soċjetà u jispiċċa